Iċ-ċentru għas-saħħa ġdid fraħal ġdid mhux biss se jkollu dak kollu li wieħed jistenna li jirċievi fil-polikliniċi, iżda se jintroduċi l-kunċett ta' ċentru għall prevenzjoni fejn iċ-ċittadin se jingħata gwida individwali għal għajxien aħjar. Għal dan il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fis-sit tal-hekk imsejħa Paula Hub magħrufa bħala l-inħawi ta' Schreiber. Hawnhekk il-Ministru ta' spjegazzjoni dettaljata ta' kif se jkun imqassam iċ-ċentru l-ġdid li ddeskriva bħala sptar żgħir. Il-Paula Hub fuq medda 20,000 metru kwadru se jkollu 5 sulari. Hawnhekk wieħed se jsib klinika dentali, dipartiment fotografiku għal X-rays u ultrasounds u anke swali għall-operazzjonijiet. Dan apparti li se jkun hemm servizz ta' ambulanza, ċentru għal kura mentali u d-dimensja u parkeġġ bi spazji għal 250 karozza. Il-Ministru Fearn qal li l-kunċett ġdid taċ-ċentru għall prevenzjoni se jkun il-protagonist ta' dan il-proġett. Aħna nemmnu li ħafna mill-mart li llum is-soċjetà tagħna ssofri bih, ħafna minnu jista' jkun prevenibbli. Allura mhux biss wieħed irid jagħmel appelli kif dejjem nagħmlu, imma rridu issa wkoll nagħtu kura individwali b'mod professjonali biex il-pazjenti tagħna nkunu nistgħu niggwidawhom għal dak li huwa l-aħjar ħaġa li jagħmlu f'ħajjithom biex inaqsu l-mart kemm jista' jkun. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg qal li l-proġett kollu se jiswa 39 miljun euro li 33 miljun euro minnhom ġejjin minn fondi Ewropej. Il-kostruzzjoni fuq Paula Hub mistennija tibda fl-ewwel xhur tal-2018 biex sal-2021 jibda jopera.